Dak li qed naraw warajna huwa xejn qajr eżerċizzju li jsir mill-Malta International Airport għal dak li jista' jkun inċident kbir. Kien ftit wara 6:30 ta' tlieta filgħaxija meta ajruplan tal-għamla Boeing A320 tal-linja tal-ajru Medina li kien ġej minn Treviso iġarra fuq l-inżul tiegħu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta b'40 passiġġier jindarbu. Din kienet is-sitwazzjoni ppreżentata lill-awtoritajiet tal-ajruport u s-Servizzi Nazzjonali ta' Emerġenza f'eżerċizzju ta' simulazzjoni maħsub biex jivverifika l-livell ta' tħejjija u rispons għal każi ta' inċidenti fl-ajruport. Għalkemm l-eżerċizzju propju beda l-ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija, il-preparamenti bdew minn kmieni hekk kif ġie mqassam kif se jkun qiegħed jitmexxa dan il-proċess. Mal-inżul tiegħu fil-Mitjar Malti, l-assistenza kienet pronta hekk kif ħin waqt waslu diversi vetturi ta' tifi tan-nar u tal-armata kif ukoll ambulanzi. Mill-ajruplan deru ħerġinat kbir ta' passiġġieri li ftit minnhom deru qed jgħidu u oħrajn ġew mejjunin minħabba l-ġrieħi serji. Dan kollu sar biex jagħmlu dan l-eżerċizzju wieħed aktar realistiku. Dan l-eżerċizzju konformi mal-obbligi regolatorji tal-Aġenzija Ewropea għas-Sigurtà tal-Avjazzjoni u jħares lejn kif dawn l-obbligi jiġu soddisfati bis-sehem ta' bosta entitajiet. Is-sitwazzjoni ġiet ikkontrollata fl-iqsar żmien u wieħed seta' jinnota l-ħidma serja li biha tmexxa dan l-eżerċizzju li huwa importanti f'każ li tinqala xi emerġenza kbira fl-ajruport.